Kif komplew ħirġin aktar allegazzjonijiet serji fil-konfront tal-ħabib tal-Prim Ministru Robert Abela, Christian Borch li qed jaffaċċja akkużi serji fil-qorti, diversi ministri qed jagħmlu minn kollox biex ma jiċċabsux ma' din l-istorja u mal-involviment ta' Abela. Dan għaliex, fil-waqt li l-Prim Ministru stess ikkonferma li kellu rabtiet mill-qrib ma' Christian Borch, il-ministri fil-kabinet tiegħu għażlu li jżommu l-bot minn din is-saga sħiħa u qed ikunu ċari ħafna fit-tweġibiet tagħhom biex żgur ma jiġrilhomx bħal Abela. Ġieli kellimtu lil Christian Borch? Qatt ma kellimtna. U l-Ministeru tiegħek għandu xi tip ta' ħidma miegħu jew xi xogħol li ġieli jagħmillu Christian Borch? Mhux li jiena informat. Ma' Christian Borch inti personali ġieli tkellimt? Ma nafux qatt ma kellimtu. Il-Ministeru tiegħek ġieli ħadem miegħu jew għamel xi xogħol għalih Christian Borch? Ma nafx hemm wieġbek. Ma ġifieri m'għandekx idea jekk għax il-Ministeru tiegħek ħadem ma' Christian Borch. Ministeru fil-passat, fil-preżent. Inti kemm ilek Ministru? Le, ma m'għandix kuntatt. Il-Ministeru tiegħek kemm ilek Ministru inti qatt ma Ma jidhirlix le. Dan jikkontrasta ferm ma' kif aġixxa l-Prim Ministru quddiem domandi dwar Christian Borch li bħalissa jinsab akkużat fil-qorti f'każ ta' ħtif ta' persuna u theddid. Kemm għadda żmien bejn il-konvenju u trasferiment u kemm tswiet kemm tiswa il-proprjetà? Kien diġà weġibt id-domandi kollha dwar dan is-suġġett, nifhem li ma tixtiequx li nitkellmu dwar il-futur ta' dan il-pajjiż jiena Hu paċenzja, għax imma Prim Ministru, ilna nistennew sija u nofs. Il-bieraħ, Prim Ministru, il-bieraħ lanqas fuq ekstra ma wieġibt. Prim Ministru lanqas it-Times ma wieġibt. Prim Ministru ma wieġibtni xejn, Prim Ministru. Kontrarju għal ministri Aron Farrugia u Clifton Grima, deputati oħrajn għażlu li jirrepetu l-istess retorika tal-mexxej tagħhom biex joħorġu għolqhom għalih. Ministru, għalli jista' jkun rajt il-Prim Ministru jkellmek ma qallekx kemm tiswa l-proprjetà u għalli jista' jkun li għamel ma' Christian Borch. Il-Prim Ministru tar-risposti kollha l-biera Ma għadu kemm qaswi ġibni ħabba l-proprjetà kemm tiswa? Ħanajdlek il-Prim Ministru kap tal-Oppożizzjoni tnejn avukati u kienu jaħdmu bħala avukati qabel saru Prim Ministru. Għalhekk mhux iwieġibni għax avukat. Le. Ix taħseb dwar id-deal tal-Prim Ministru ma' Christian Borch? Il-Prim Ministru naħseb illi Inti x'taħseb? irrisponda kollox. Lilkom qalilkom xi ħaġa. Ara naħseb li kellu xiet il-Prim Ministru f'dan ir-rigward qalu f'dawn l-aħħar. Il-Prim Ministru kien bieżel fix-xogħol tiegħu. Dawn l-iżviluppi kollha jaslu fl-istess żmien li fih Times of Malta żvelat ritratt li juri lil ħabib ta' Robert Abela, Christian Borch, fil-bini ta' Kastilja. Dan ir-ritratt jidher li ttieħed fl-2018 meta Robert Abela kellu uffiċċju f'Kastilja. B'sorsi jgħidu li possibilment kien il-Prim Ministru tal-lum li rranġa biex il-ħabib tiegħu Christian Borch jiltaqa' ma' Chief of Staff ta' Kastilja Keith Kembri. Dan l-isem ta' Christian Borch ħarbat sew il-ħidma tal-Gvern Laburista kif il-Prim Ministru reġa' jinsab f'nofs skandlu li ma jistax jeħles minnu meta qed ikomplu joħorġu aktar stejjer dwar ir-relazzjoni bejn Robert Abela u Christian Borch. Dan apparti dettalji dwar l-involviment ta' uffiċjali tal-Leża u Transport Malta flimkien ma' Christian Borch, rekit li ilu għaddej sa mill-2014 u li ammont tal-miljuni kbar ta' ħlasijiet ta' ċitazzjonijiet li żamm għandu Christian Borch u li ma għaddiex lill-Leża. Żvelat ukoll kif jeżistu recordings li issa jinsabu għand il-pulizija fejn allegatament Borch saħaq ma' sħabu li m'għandhomx jinkwetaw għaliex għandhom magħhom lil persuna li irrefera għalih bħala Bobby.